Il-festa ta' San Pietru u San Pawriċet kienet ikkaratterizzata minn ta' attivitajiet fil-ġonna tal-Buskett. Attivitajiet li għal darbohra servew ta' vitrina għal dak li huwa tradizzjonalment Malti. Spikkaw ukoll l-annimali li ġibtu l-attenzjoni ta' tfal b'mod partikolari, però żgur li fost l-aktar laqat lajn kien hemm ġon mifsud li għadu jaħdem il-qfif u n-nases tas-sajd mill-qasba Maltija. U fit-80 sena ħadd ma tallima. Jiena u ieħor, it-tnejn anzjani, hekk immutu aħna l-qoffa Maltija tispiċċa. Il-bani tal-mu jagħmlu ħasira. Tifhem, il-bqija aħna konna nagħmlu kollox. Dawk il-qfif tal-piskali, ngħidu l-mezza, il-qartella. Għad-dilettanti ta' tjuru l-bejjem din il-ġurnata tkun waħda mistennija ħafna. Franz Borċejt li din in-namra tkun għaddiet minn ġenerazzjoni għall-oħra. It-tfal jitalmu minnhom, l-annimali jgħalmuk. Għax jgħalmu kif toħsiebu, jgħalmuk responsabilità. Tingħata wkoll attenzjoni lejn il-ħarsin tal-istess annimali għax illum huwa żmien fejn tqajmet aktar kuxjenza. Tony Buħaġar wieħed mill-ftit nies li għadu jrabbi l-ħmar Malti li mnarja ikun qed jistennija. Sabiħu, joġobni ħafna, id-dilettant tagħhom ħafna hu. U nieħu pjaċir meta jkun hemm wirja bħal din nersqu bija mhuwiex is-sodisfazzjon tagħna hu. Charles Bonello bidwi dilettanti din il-festa tibqa' ġo qalbu għaliex hija vetrina għal prodott lokali, prodott li f'dawn l-aħħar snin ingħata xi ftit il-ġemp mill-konsumatur. Xogħol m'hemmx limit ta' ħin. Mbagħad m'intix apprezzat għax meta tieħu l-prodotti tiegħek il-pitkali m'intix apprezzat. Jarmulek il-prodott. Żgur li dawk li żaru l-Buskett it-tnejn filgħodu ħasbuha differenti għaliex segwew, xtraw u apprezzaw dak kollu li huwa Malti.